illum Alla tagħna lilu natuh kull ġid bħallum fuq mewt setana Kristu ħareġ rebbi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-kol. Nilqawkom hawnhekk f'dan il-post għażiż li għażlet il-Madonna, imma dalgħodu għażlet lili u lilek, għażlitna biex bħala familja niċċelebraw dak li kantajna. Illum jum Alla tagħna, illum jum il-mulej. U allura jew nidħlu b'umiltà min jien biex sejjaħlu niġi qudiemu. Minix aħjar minn ħaddieħor. Imma naf li għandi l-Alla tiegħi li jifhimni, li jilqani, li jaċċettani. Ħuti jew narfu n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-emil billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqadsa Marija dejjem Verġini, l-anġli l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, glorja l-Alla fl-oli tas-smewiet, paċi fl-art, il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġiek, irroddulek ħajb għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf t'Alla, bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina għax inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek l-oli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla tal-eżerċti, kull ma hu l-aħjar ġej kollu minnek. Nissel fi qlubna mħabba lejn ismek. Għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li hu tajjeb ġewwa fina. Tħarisulna u tagħmel li aħna nikkoperaw mal-grazzja tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb ta' bin Sirak. Ibni, kun ġwejjed fix-xogħol li tagħmel u tkun maħbub iktar minn wieħed mill-quh min-nies. Akbar minn iktar għandek iċċekken ruħek u ssib grazzja quddiem il-mulej. Ħafna huma l-imkabrin u l-imseħħin, imma l-mulej jikxef lillum lill-misteri tiegħu. Għax kbira s-seta tal-mulej, imma msebbaħ minn nies umli. M'hemmx duwa l-bniedem kollu kburija, għax dini ħaxixa ħażina berruqa, imxenxla fih. Min għandu l-erf jifhem il-proverbi u l-għaref ħerqan li kollu min jisimgħu il-kelma tal-mulej. Roddu ħajli l-Alla. O Alla, int ħejjejt dar għal-fqajjar ngħidu flimkien, o Alla int ħejjejt dar għal-fqajjar. Il-ġusti jitennu quddiem Alla, jifirħu jaqbżu bil-ferħ. Għannu lill-Alla faħru ismu, taxqu fil-mulej, aqbżu bil-ferħ quddiemu, ngħidu flimkien, u Alla int ħejjejt dar għal-fqajjar. Missier lil-tima u difensur tar-Romol, ekku Alla fl-amara mqazza tiegħu. Alla jagħti d-dar lil dawk li huma weħedhom u lil ħabsin bir-risk joħroġhom, ngħidu flimkien, u Alla int ħejjejt dar għal-fqajjar.
Fix-xita bil-kotra jintbagħat toqgħodha fuq l-art, wirt tiegħek, u meta kienet bilanċ int ħejjejtha. Il-poplu tiegħek għammar fiha, fit-tjubitek oqgħodha għall-fqajjar ħejjejtha, ngħidu flimkien, oqgħodha int ħejjejt dar għall-fqajjar. It-tieni qari mill-littra mill-Lut. Ħuti, intom ma rsaqtux lejn in-nar materjali u jħeġġeġ tas-Sinaj lejn dak is-swiet u d-dlam u r-rifnu, lejn dak id-daq ta' tromba u ħoss ta' kliem li dawk li kienu jisimgħuh talbu bil-ħerqa biex ma jkellmhomx aktar. Imma intom irsaqtu lejn il-muntanja ta' Sinoj, lejn il-belt ta' Alla l-ħaj li hi Ġerusalem tas-sema. Irsaqtu lejn eluf ta' anġli f'ġema ferriħa, lejn il-ġema ta' uliet ewlenin li jisimhom u miktub fis-sema. Lejn Alla li mħallef ta' kulħadd, lejn l-irwieħ ta' nies tajba u perfetti, lejn Ġesu, il-medjatur ta' paċ ġdid. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Għal bil-wieqfa. Fuqkom il-madmat tiegħi jgħid il-mulej u tgħallmu minni għax jien ta' qalb ħelwa u umli. Il-mulej ma'kom, qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Darba kien is-Sibt u Ġesu daħal għand wieħed mill-kapijiet tal-Fariżej, daħal biex jiekol għandu u huma għadu għajnejhom fih. Billi raba għajnejh kif il-mistednin bdew jażlu il-postijiet ta' quddiem fil-mejda għalilhom dil-parabola. Meta wieħed jistiednek għal xi festa ta' tieġ, tmurx toqgħod fil-post ta' quddiem li ma jkunx hemm xi mistieden aqwa minnek u dak li jkun stieden lilek u lilu jiġi fuqek u jgħidlek għati l-post il dan. U int imbagħad brexa ta' mistħija fuqek ikollok tieħu l-aħħar post. Al kuntrarju, meta tkun mistieden, mur inxteħed fil-post tal-aħħar biex meta jiġi dak li stiednek jgħidlek ħabib, itla' aktar il-fuq. U dan ikun taġieħ għalik quddiem dawk kollha li jkunu fil-mejda miegħek. Għax kull min jitkabbar jiċċekken u kull min jiċċekken għad jitkabbar. Imbagħad qalu koll lil dak li kien stiednu. Meta tagħti ikla jew pranzu, tistedinx il-ħbiebek jew il-ħutek jew il-qrabatek aqqas ġirien onja għax għandhom mnejn imbagħad jistiednu lilek huma u hekk ikollok iroddulek pjaċir bi pjaċir. Al kuntrarju, meta tagħmel ikla stieden il-foqra, il-matubin, it-sopop, l-omja. U ħini jint, għax dawn m'għandhomx nejn iroddulek lura. Pjaċir, bi pjaċir. Imma lilek iroddulek Alla
meta l-ġusti iqumu mill-mewt. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kemmu sabiħ meta xi ħadd ikellmek, meta xi ħadd jgħidlek kelma ta' ġid, meta xi ħadd jiftaħlek għajnejk. Jienu nisma' hawnhekk hekk tinduna li jien nista' nilqa' dil-kelma ta' xi ħadd li jħobbok jekk ikollok ftit sinċerità. Dik li ngħidula umiltà. L-umiltà tafu x'inhi, ma jkollix maskri, tkun fil-verità. U Ġesu f'dawn l-aħħar Vanġeli, tinsewx qed naqraw dis-sena l San Luqa. San Luqa tagħna wieħed mill-4 Vanġeli. San Luqa kiteb l-ewwel storja tal-Knisja meta ngħidu qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. San Luqa ġie Malta. Allura x'imkien jikteb ikollok ġo moħħok il-postijiet u n-nies li inti żort. U x'jgħidilna llum San Luqa? Jurina kemm il-bniedem għandu bżonn jinduna min hu. Jiġifieri li jien inżomm posti. Jien m'iniex Alla, ma nistax nieħu post Alla, imma min-naħa l-oħra m'iniex skrep, m'iniex għarrimi, inti prezzjuża. Inti prezzjuż għall-għajnejn t'Alla, jiġri x'jiġri. U allura waqt li qed jistednuh għall-mejda jagħti t-tagħlim. Din hija t-tielet darba f'San Luqa li xi ħadd partikolarment tal-partit oppost jew partit li Ġesu kien jattakkah bħalma kienu l-Fariżej, u l-Fariżej kienu wieħed mill-4 partiti l-kbar ta' żmien Ġesu. L-Esseni li minnu kien jagħmel Ġwanni l-Battista, id-Żeloti li minnu kien jagħmel Ġuda li kienu jridu jeħilsu mir-Rumani, is-Sadduċej u l-Fariżej, dawn illi minn 10 kmandamenti jagħmlu 613 il-preċett. Did-darba daħal għand Fariżew, anzi kien kap tal-Fariżej, ma naħsibx li jpoġġi għal xejn hawnhekk. Kien kap, jiġifieri kellu l-klikka. Allura Ġesu rid jagħtih tagħlima. Intom li tfittxu, li tidru, intom li tfittxu li taħslu t-tazza minn barra, imbagħad tħalluha maħmuġa minn ġewwa. Intom li minn barra tidru sbieħ, imma ġewwa u qed ikellem il dal-bniedem. Għajnejn in-nies kienu fuqu. Għaliex? Għax bħas-Sadduċej tal-partit liħor kienu jgħidu għandha mar jiekol, għandawn daħal jiekol, dawn midinbin. Għalhekk jgħid għajnejh kienu fuqu. Għajnejn in-nies kienu fuqu biex jikkritikaw. U Ġesu jirrakkonta u jgħid storja. X'jgħid? Sib postok. Tippruvax tieħu dak li mhux postok u tippruvax tarmi lilek innifsek għax qed ngħidlek. Għax hawn il-bniedem jaħseb li mess is-sema bideħ, malajr tikbirlu rasu u jinsa x'jinsa. Jinsa lilu nnifsu għax jinsa lill-Alla. U meta jinsa lill-Alla nibdew naraw il-kulħadd dubbien u allura nibdew naħbtu iktar ma' xulxejn. U flok ġenna fl-art nagħmlu Babilonja u għandna ħafna nies għandhom kollox imma qed jgħixu fl-infern minn did-dinja għax mhumiex sewwa, ipoġġu rashom fuq l-imħadda. Min taħseb li jint? X'taħseb li jint? M'għandix bżonnu lill-Alla. Ma ngħidix, imma kif ngħix? Inkun qed ngħid il-kulħadd, jien messejt is-sema bidejja, m'għandix bżonn ħadd. Laqqas lill-Alla. Hekk jiġri meta jien ma mmurx qudies ma nistmix kelma, ma nindunax għal feqqijat fuq din l-art, u mbagħad imur isfel u jgħid il-min għandek tistieden. Hawnhekk Ġesu kien jaf li dawn il-Fariżej
nistidin għal dejn għax pjaċir bi pjaċir. Insellimlu l-dan, dak għandi bżonnu, dak se niġu bżonnu, il-bqija il-funeral ta' dik mammur, dik armla, dik weħida, ħatmu sejjer il-knisja. Min se jmur għal-Quddisa ta' dal-armel? ħalleħ ġol friża 3 xhur, ħadd ma jirrikonoxxih. U jimma jintlitilu tarbija baby, jew ftit ikbar, jgħat fuq is-sodda tal-isptar lin-nanna, it-tifel fiq tistgħu tiġbruh id-dar, tiġi tiġbru ommu ma jinteressajiex. Malta tagħna din għawdex. Qed taraw xiġrilu l-bniedem. Għax il-but ma jsolvix kollox, il-karriera ma jsolvix kollox, ħajja, ċiviltà, soċjetà mingħajr Alla titgerfex. Aħna nitkażaw Putin u Trump u Zelensky. Jekk m'għandekx f'qalbek ix-xewqa għal paċi, tista' tkun Netanyahu, tista' tkun ma nafx min trid. Jien nibqa' nafeċ. Għax jien nieħu post Alla. U Alla qed jgħid dik l-art mhix tiegħek. Dak li kell provdejtu lillah safar tal-ajru qed iċċaħħad il dawk it-tfal. Dawk il-ġilji tal-widien li bbisthom u inti mhix tlibbishom bid-dinjità, tedukawhom, tagħtihom il-mediċina u naraw taħt għajnina. Qed taraw x'jiġri? Stieden it-sopop il-matubin, lill-omja. Torox, xi fisser? Ġesu jilqa' lili li xi kultant ma narax u nitħawwat għax il-ħażin ngħidlu tajjeb u t-tajjeb ngħidlu ħażin. Jien li ma narax id-differenza bejn dak li hu tajjeb u dak li hu dnub. Jien ma nagħmilx differenza bejn imħabba, rispett u mibeda u ngħid x'għamilt ħażin. Laħan kull-ewwel u laqas l-aħħar li qtilt, li sraqt, li lbist b'mod diżonest, li bad dak il-message li fih bullying, li jiena l-aħħar ħaġa marbuta ma' Tapino, għax naf li hawn diversi emigranti u diversi nies fosthom nies minn Malta li jgħidulek jien x'innaqsam il-fliegu rrid immur Tapino. Ħafna smajta. Minn dak il-kwadru ħarġet kelma kif nitkellmu l-awċejn. Ejja. Għali tal-Madonna. Fil-qari tal-lum it-tieni wieħed, meħut mill-litra lill-Lut, għandna 13 litra ta' San Pawl fil-Ġdid Testament. U mbagħad għandna litra lill-Lut li qabel kienu jattribu għal San Pawl. U tgħidlek, intom ersaqtu. Mhux lejn il-konfużjoni tad-dlam, tal-mewt, il-kaos li għandna barra jew ġo qalbna. Intom ersaqtu mhux lejn id-gerfix li hawn. Intom ersaqtu lejn Alla. Hekk ismaħħa l-kelma tal-Madonna, ejja. U jerġa' jgħid, ħanaqrajilkom u nispiċċa għax tagħmlilna kuraġġ. Intom ersaqtu lejn il-muntanja ta' Sijon, lejn il-belt ta' Alla ħaj. Alla tanwa ħaj. Intom ersaqtu lejn Ġerusalem tas-sema. Immaġinaw x'innersqu l-artal, lejn l-Ewkaristija. Ersaqtu lejn eluf ta' anġli. Arawhom dawk l-anġli mal-Madonna f'ġema ferriħa. Iwa jkollna slaleb, ngħaddu mill-liebes, imma m'għandniex niddispraw laqas quddiem il-mewt. M'għandniex niddispraw quddiem is-salib. Lejn ġema ta' wliet ewlenin isimhom miktub. Jista' jkun missierek, tista' tkun ommok, jista' jkun in-nannu u n-nanna jew xi ħadd minn uliedek. Isimhom miktub. Mhux għall-iskrep, aħna prezzjużi. Alla jħobbna u f'Tapino qed jgħidilna life after life. Il-qabar taħt il-Madonna huwa vojt u għalhekk l-apostli hemmhekk imdawrin ma' din l-ikona prezzjuża, il-qabar huwa vojt. U għalhekk qed jistieden it-sopop l-omja l-matubin għax jiena midneb biex jien infieq ħalli ngħix. Tgħid l-imbagħad wieħed jara wara l-pensjoni jew wara dil-ħajja. Le, min se jkun ħażin hemmhekk għax qiegħed ħażin hawnhekk. U min se jkun fil-paċi hemmhekk
għax qed jixxenna għal paċi hawnhekk. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel u f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin, għal-fidwa tagħna. Ħaj l-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kodba mqazza. Qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej jagħti ħajja, ġej mill-missier u mill-liben li huma qijum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u tkellem f'fomm il-profeti. Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika. Nistaqarma mudja waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Minn dan il-post Alla kellimna, smajna l-kelma Alla. Issa nkellmuh. Wasal il-waqt fil-qudiesa li bil-qawwa tal-Ispirtu Santu nitolbu. Jien ma nafx nitlob, imma l-Ispirtu Santu jenni. Nitolbu għal Papa Ljun, l-isqof tagħna Anton. Hekk nitolbuh biex nożżu iż-żmien. Ħajgħaddi xahar ieħor minn fuq ħajjitna. Nirringrazzjawh taż-żmien. U jgħallimna biex bil-kelma u bil-ħajja niżirgħu l-eternità, dik l-imħabba li ma tmut qatt, nitolbu ismana. Ġie wieħed qalli, illum trid ħafna fidi biex tkompli titlob għal paċi. Għax min kiber, min qiegħed hemm fuq, forsi ma jkollux intenzjoni ta' paċi, imma aħna nemmnu f'Alla u l-Madonna. Nitolbu lilek mulej tagħti l-paċi lill-familji tagħna, il-qlub u lid-dinja, l-aktar fejn hemm il-gwerer, nitolbu ismana. Kemm jiġu nies fil-klinik l-emergency ta' Pinu. Ħdej il-Madonna hemm ġewwa. Nixtieq li intom ukoll tagħmlu l-esperjenza. Kitħares lejn l-għajnejn ta' min jidħol hemm ġewwa, f'qalbu tkun daħlet xi ħaġa. Jgħidu li jiena ma nemminx Fader. Aħna ta' reliġjonijiet oħra. Aħna ġejna mill-bogħod minn pajjiżi li ma jemmnux f'Alla. Imma hawnhekk hawn xi ħaġa. Ejjew tal-qrib napprezzaw iktar minn tal-bogħod. Nitolbu ismana. L-eżistana mejtin. Marja Assunta de Brinkat. Hekk dawk li qed nitolbu għalihom biex il-mulejja tihom il-premju tal-ġenna. Nitolbu ismana. L-aħħar talba jekk trid tista' tkun tiegħek. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Mulej, malem tana l-lum. Dar rigal
il-grazzja tijek tina wkoll mulej l-imħabba tijek. Ejja int mulej ġibhom miegħek fir-rigal tal-ħobs wimmi, ir-rigal tal-ħobs wimmi. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. B'din l-offerta qaddisa mulej għatina barka, salvazzjoni, għamel li bil-qawwa tagħha niksbu l-frott ta' da sagrament li qed niċċelebraw bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq u niżżuħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek l-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li inti battulna Salvaturu feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwielet minn Marja Verġini. Bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġeddet fina l-bniedem il-qadim. Bil-mewt tiegħu ħassar id-dnubiet tagħna u bil-qawmin tiegħu rebaħ il-mewt biex aħna l-koll inqumu għal-ħajja l-ġdida mal-anġlu l-qaddisin, il-ħbib tagħna li għandna fil-ġenna, infaħruku bil-qalb intennulek, qaddis, qaddis, qaddis. Fissem il-mulej, osanna fl-ol, tasma. Qaddis tassew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħata minn rajħibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasa tali disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ek ukoll wara li klaħal kalċi reġa' raddi l-ħaj tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt darba uniklu dal-ħobs unixorbu dal-kalċi inħabru l-mewt tiegħek mulej samati. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajr, intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Biċ-ċokontana qed nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem mid-dem ta' Kristu. Mulej iftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papaljun, l-Isqof Anton, il-ministri tiegħek kollha. Iftakar fil-qaddejja tiegħek Manuel u Marija Assunta, il-mejtin tal-familja Debrinkat. Iftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk, insebħuk,
جيسو كريستو ابنك. بكريستو مع كريستو في كريستو ينعطى لك alla missir li tista' kollox flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk għandna l-Ġesu dan hemm Nuħ namlu l-qalb intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tijak paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem midnu, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu, dak li jett l-apostli qed tgħidu lilna. Inħallilkom is-sliem, natikom il-paċi tiegħi. Tħarix lejn dnubiet, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Hawnhekk preżenti u rappreżentata f'dawn il-familji. Għatija sliem, għatija l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi l xulxejn. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Dan hu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej.
Żommu appuntament. Irfsu fuq dik l-art li għażleti fil-kappella ċkejkna tagħha. Il-qalb titkellem mal-qalb ta' Marija. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier li ben u l-Ispiritu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja. Nsalmula fl-imkien, Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-ħadd ittajjeb il-kulħadd, morru fil-paċi ta' Kristu.